Tislima minant Mirjam Kassar ta' Versatini il-kelma Maltija laqda li twassal fil-pubbliku il-wirt letterarju Malti. Fl-isfond ta' dawn is-santi tal-qaddisin, qaddisin kbar, inkluż il-qaddis Malti San George Breka, dawn il-qaddisin li tant kienu għal-qalb il-Maltin, ħanajdilkom ftit rimar Malti. Nittama li joġbukom. Paċi kulaċi, il-Madonna fuq rasi, Kristu fuq l-artal, et ibirek it-tfal żgħar. Dawn it-tfal imberkin għax se jsiru qaddisin. Dawk li msilet mandolina merfuajn fit-sukkarina. Ħalli jgħidu in-nies li jridu l-aħjar ġuvni ħattu jiena. Smajt tisfira f'nofs ta' baħar. Stennejtu lil ħanini ġej. Dik kienet ferħabla temma għax il-vapur baqa għaddej. Ħanini x'tamillu wiċċek dejjem aħmar daqs in-nar. Taħslu fl-ilma tal-għadajjar u tixxuttaħ fix-xugaman. Ħanini batli itra, batili mala sfur, u ġej waqatlu l-baħar, arax pena u dulur. Niltaqa' miegħek tbeżżani, għajnejk wiċċ baqra bil-ġuħ. Qatt ma kont nobsora minnek, ġo qalbek x'kellek miżruħ. Infakkarkom qegħdin tisimgħu ftit rimar antik Malti. Dan ħadtu mill-website www.allmalta.com tal-2009. Ħwejġi naqbad u niġi miegħek. Ħaneħles mis-sikkatura. Il-kampanja miegħek niġi u libbisni ta' kaċċatura. Ħalli l-ommok wejja miegħi, ħalli tara fejn l-aħjar. Ommok traqdek fuq it-tibel, jien inraqdek fuq it-tajjar. Kemm qiegħed faċċata tiegħi, inkellmek ma nistax. Dil-kelma irrid ngħidlek min ħdejja la tillargax. Dak ħanini jismu Ġowi. Jien Ġowi ma najjatlux. Najjatlu maħbub ta' qalbi biex qalbu ma niksirlux. Dawk li msilet mandolina kemm jixirqu ġew idnejk. Miż-żewġa inkunu fis-sodda, ma nħallikx tal-għajnejk. Għandi siġra wara biebi, mis-sejta ma ċabsitnix. Billi tarras lil ħaddieħor, b'daqshekk lili ma nkejtnix. Infakkarkom qegħdin nisimgħu ftit rimar antik Malti. U wasanna f'taqbila oħra. Wiċċek wiċċ l-anġli tas-sema. Ġismek pasti fuq l-imwejjed. Jien għalik marida mejta u inta lija marit mejjed. Jien mill-bot kemm nimmiralek. Min qribi nitpaxxa bik. Jekk timradli kemm nitħassrek u jekk tmutli kemm nibkik. Jien ilbist ta' maskarata.
dak ħanini ma rafnix. Arafni mill-pala tidi għax ingwanti ma kellix. Ritratt tiegħek qiegħed għandi se naħarqu nagħmlu rmiet. Ġo envelop nibatulek u ngħid dal-wiċċ li nobgħod jien. Nirrak marqa kemm int kera, Alla ħares noħlom bik. Inqedek ġo kantuniera, nibat kelb ibula lik. Xtew ta' qamar tela l-lejla. Kemmu tajjeb għat-tfajliet? Anzi, nifqu hawnhekk għaliex il-ħin sar. Dawn kienu ftit rimar antik Malti u nittama li oġbukom. Grazzi.